Ġejna ltqajna għal dan ir-rendikont dwar il-COVID. Jekk inħarsu naqra lejn is-sitwazzjoni bħalissa, il-bieraħ għamilna 3639 swabs li wkoll huwa ammont sostanzjali. U minn dawn l-ammont ta' testijiet li għamilna rriżultaw 191 każijiet li huma pożittivi. U allura t-total ta' każijiet pożittivi huwa ta' 13,967. Kenna wkoll numru ta' persuni li fiequ mill-COVID li kien ta' 77 u allura total recoveries li kellna sa' issa huwa ta' 11,690. Mil-bieraħ ukoll kellna żewġ imwiet oħra, allura t-total tal-imwiet sa' issa huwa ta' 230 u allura t-total ta' każijiet attivi huwa ta' 2047. Dawn iż-żewġ każijiet li mietu li semmejt il-bieraħ kienu ta' żewġ anzjani nisa, waħda kienet mara ta' 84 sena li mietet il-bieraħ fl-Isptar Mater Dei, din kienet pożittiva propju fil-25 ta' Diċembru. Ukoll mietet mara oħra ta' 77 sena li din mietet fl-residenza ta' San Vincent de Paul Residence u din kienet l-ewwel darba pożittiva fl-10 ta' Diċembru. Kondoljanzi l-raba ta' dawn il-persuni, it-tnejn li mietu. Għanna bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni fejn propju qegħdin naraw li għandna l-pandemija li għadha għaddejja bin-numru ta' każijiet li qed ikollna, però wkoll bħalma konna qegħdin inħabbru dal-aħħar ġranet ukoll issa li propju għaddej sew propju it-tilqim. U bħalma ħabbarna wkoll propju aħna qegħdin niffukaw fuq dawk il-persuni l-iktar li huma ħajibbenefikaw mit-tilqim. Blan prinċipali tagħna bħalissa huwa li aħna naqsu in-nies li jkollhom bżonn jidħlu l-isptarijiet u anke naqsu l-imwiet, u allura qegħdin niffukaw propju fuq dawk il-persuni li jaħdmu propju minn isptarijiet u postijiet kliniċi, kemm dawk tal-gvern kif ukoll ta' dawk privati li għaddejjin sewwa propju b'dak it-tilqim bħalissa qegħdin ukoll nagħmlu focus fuq l-anzjani li qegħdin fid-djar tar-residenzi tal-anzjani u l-ħaddiema li jaħdmu magħhom li hemmhekk konna rajna li diġà konna qegħdin inlaqmu fir-residenza ta' St. Vincent de Paul u anke propju minn din il-ġimgħa bdejna wkoll minn dawk il-homes kemm dawk tal-gvern kif ukoll dawk privati. U wkoll issa bħalma rajtu wkoll aħna qegħdin nifukaw ukoll fuq dawk l-anzjani ta' il fuq minn 85 sena li propju qegħdin fil-komunità. Mill-ġimgħa d-dieħla tibdew tirċievu propju ittra id-dar li hija stedina biex tiġi imlaqmin dawk il-persuni kollha li għandhom il fuq minn 85 sena li huma mobbli. Għanna grupp ta' persuni ta' din l-età li nafu li huma ma jkunx jistgħu joħorġu mid-dar minħabba raġunijiet mediċi u dawn huma biss dawk in-nies li huma listed mal-Comcare li dawn propju għalissa ma batnilhomx litra għaliex propju għandna l-pjan biex aħna jkollna tim li jkun jista' propju jiġi laqamhom fid-dar tagħhom. Allura dawk in-nies li huma listed mal-Comcare mhux se tirċievu litra din il-ġimgħa d-dieħla, però ħankunu qegħdin nikkomunikaw magħkom. Importanti li aħna qegħdin niffukaw it-tilqim tagħna u l-mod ta' kif aħna qegħdin inlaqmu biex propju aħna ikun qegħdin naraw lil dawk vera li għandhom bżonnhom intulhom fejn huma jkunu qegħdin jibbenefikaw l-iktar u fejn għandhom bżonn. Allura it-tilqim tagħna fid-djar tan-nies individwali ħajkun għal dawk li biss għandhom bżonn u li huma dawk in-nies li huma listed propju mal-Comcare. Ġifieri nappellalkom il fuq min għandu 85 sena l fuq ħadd irċievu litri matul din il-ġimgħa li ġejja. Ġifieri stennew ftit m'hemmx għalfejn tibdew iċċemplu minn issa, imma biss jekk intom nkun qegħdin naraw li l-ġimgħa d-dieħla tkunu qegħdin tirċievu litra. Min ikollu xi diffikultajiet aħna dejjem hemm il-145, importanti li tistgħu tużaw dan il-helpline għal vera bżonnijiet u importanti li żommu d-data tal-appuntament għaliex din hija importanti li aħna l-appuntamenti li nkunu qegħdin intukom dejjem iżommuhom.
Ħatirċievu żewġ dati, data minnhom hija tal-ewwel appuntament tal-ewwel doża u diġà ħajkolkom ukoll l-appuntament għat-tieni doża li propju nafu tal-Pfizer vaccine hija ta' 21 ġurnata wara l-ewwel doża. Importanti wkoll naraw li aħna għaddejjin bit-tilqim propju skont l-ammonti li qegħdin nirċievu u tajjeb ukoll li kollaborazzjoni ma' kulħadd bħalma ħabbarna diġà sal-aħħar ta' din il-ġimgħa nkunu propju diġà tajna 4,000 doża ta' tilqima. Mbagħad nibqgħu għaddejjin ukoll skont l-ammonti ta' tilqim li jiġu skont il-pjan li diġà għandna. Kien ħarsu naqra x'qed jiġri propju fil-każijiet tagħna, naraw jekk inħarsu lejn is-sitwazzjoni fl-isptarijiet għandna l-ITU hemm 13-il persuna, fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei hemm 8 persuni, Mater Dei hemm 34 persuna fil-wards l-oħrajn, Boffa 14 persuna, St. Thomas 11 persuna, Karen Grek persuna waħda, il-Good Samaritan 68, Mount Carmel 3 u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex hemm 10 persuni. Kien ħarsu lejn it-total ta' każijiet tal-COVID bħalma jkun mistenni qegħdin rajna li l-numru ta' każijiet tal-COVID żdiedu u jekk inħarsu naqra lejn din il-wave li għandna bħalissa bħalma konna wkoll qegħdin nistennew rajna li bil-mod il-mod bdejna nonqsu, però issa anka wara il-festi li kellna tal-milietu ta' New Year rajna wkoll din iż-żieda ta' każijiet. Infatti jekk tħares lejn il-moving average qegħdin naraw li propju inqasna li kien sinjal tajjeb ta' ħafna miżuri ta' mitigazzjoni li propju għandna fil-post u ħafna ukoll nies li segwew il-mezzi ta' prevenzjoni. Però bħalma ħabbarna matul din il-ġimgħa ukoll rajna iż-żieda fil-każijiet li ukoll dawn ikunu qegħdin jindikaw minn diversi raġunijiet li jista' jkun qegħdin jiġru propju fil-komunità. Infatti dal-aħħar ġimgħa il-moving average ta' każijiet kien ta' 143 li xi ħaġa li konna għamilna prevista, provajna nimmitigawha kemm nistgħu, però dawk huma numri li għandna bħalissa. Jekk inħarsu wkoll lejn għaliex tista' tkun din is-sitwazzjoni ta' din iż-żieda, jekk tħarsu naqra lejn il-figuri u anke tħares ukoll lejn temperaturi li kellna wkoll fil-pajjiż tagħna simili bħalma qed jiġri propju fl-Ewropa, nafu li anka bħal dan iż-żmien is-soltu wkoll li kollna l-każijiet tal-influenza li jibdew tilgħin. Dit darba il-każijiet tal-influenza mhumiex qegħdin hemm, però ġew replace dan il-COVID li qiegħed jinfirex madwarna. U huwa xi ħaġa normali li inti tara li meta inti jkollok it-temperaturi jinżlu, hemmhekk ikollok żieda iktar tal-viruses li jkunu qegħdin jiċċirkulaw kemm minħabba n-natura tal-viruses infushom imma anke mħabba l-fatt li ħafna nies ikunu iktar qegħdin ġewwa allura ċansis li jferxuha lil ħadd ieħor ikun iktar minn hekk. Barra minn hekk ukoll hija ċara ħafna li meta tħares ukoll lejn dawn in-numri kif telgħu li huma ċari li huma jkunu qegħdin ikunu relatati ma' dawn il-festi li kien qiegħed ikollna. U aħna nafu li meta inti ikollok attivitajiet fejn inti kollok nies li jiltaqgħu iktar flimkien, hemmhekk tara iż-żieda ġranet wara. L-incubation period ta' dan il-virus, jiġifieri minn meta inti tiltaqa' mal-virus sakemm il-massimu li jistgħu joħorġu s-sintomi u allura li aħna naqbdu l-każijiet huwa ta' 14-il ġurnata. Però l-iktar ammont ta' każijiet li nqabdu jkun bejn il-5 ġurnata u 8 ġurnata. Ġifieri aħna qegħdin naraw l-impatt ta' dawn il-festi u dawk l-attivitajiet li saru, il-massimu tal-impatt tagħhom huwa bħal propju din il-ġimgħa li propju ġiet riflessa f'dawn in-numri u allura nippretendu li l-impatt propju ta' dawn il-festi mill-ġimgħa d-dieħla ħajibda inaqqas ukoll. U anka dan jiġi rifless ukoll ħafna ta' dak li huwa għaddej f'pajjiżna. Bħalma kontu qegħdin taraw ukoll fuq il-mezzi tal-medja, aħna ukoll nkunu qegħdin nagħtu ukoll il-xenarju u anka l-istatistika lil dawk il-partijiet li huma interessati u aħna konna wkoll
f'komunika diretta wkoll mal-Ministeru tal-Edukazzjoni dwar dan il-fattur ta' numru ta' każijiet li żdiedu li kien relatat simili ħafna wkoll ma' dak li ġara minħabba l-attivitajiet ta' festi tal-Miliet u ta' New Year ukoll. Rridu niftakru li tul din il-pandemija kollha aħna dejjem tajna l-ewwel priorità lis-saħħa. Però wkoll il-priorità tal-edukazzjoni li t-tfal tagħna hija importanti ħafna għaliex nafu kemm huwa importanti li t-tfal tagħna jibqgħu jsegwu l-edukazzjoni tagħhom li hemm bżonn. U aħna għandna kollaborazzjoni tajba ħafna ma' l-iskejjel, ħdimna mill-bidunet tal-pandemija bil-mezzi ta' mitigazzjoni ta' propju meta fetħu l-iskejjel f'Settembru. U tara li dan kien pjan l-irnexxa għaliex jekk tħares lejn x'ġara fl-iskejjel tul din il-pandemija, minn meta fetħu propju f'Settembru, aħna ma kellniex għalfejn nagħlqu l-iskejjel minħabba li kien hemm xi clusters jew le. Infatti kellna numru ta' tfal u anka staff li jaħdmu propju fl-iskejjel li kienu pożittivi bħalma kien mistenni, bħalma jkollok propju fil-komunità, però aħna evitajna dawk il-clusters kbar li ġeluk tagħlaq l-iskejjel. Dan ma kellniex b'ħidma ta' ħafna nies. Fosthom il-ħidma ta' dawk l-staff kollu li jaħdmu mal-edukazzjoni li jaħdmu fl-iskejjel. U din il-ħidma sarfet fi frott. U dak huwa li nippretendu wkoll li jibqa' għaddej propju issa f'din il-fażi tal-pandemija li qegħdin fiha. Allura aħna min-naħa tagħna bħala wkoll awtoritajiet tas-saħħa wkoll naraw li l-iskola tibqa' għaddejja wkoll bil-mezzi ta' mitigazzjoni li aħna dejjem ħeġġiġna u li dejjem qegħdin hemmhekk fil-post. Allura hemmhekk aħna wkoll nkun nistgħu naraw li t-tfal ikunu qegħdin ikomplu bl-iskola tagħhom propju bil-mezzi ta' mitigazzjoni u dejjem aħna nkunu dejjem qegħdin hemmhekk insegwu s-sitwazzjoni u dejjem innaqsu r-riskju għall-iskejjel u tfal kollha. Importanti wkoll li niftakru li meta aħna naraw in-numru ta' każijiet li konna fil-komunità, tara xejra li hija importanti ħafna li tara meta inti jkollok l-iskola għaddejja, dan ikunu qegħdin jikkontribwixxu wkoll għal dak li aħna ngħidu l-nuqqas propju ta' każijiet fil-komunità minħabba li inti il-behavior tan-nies meta u l-familji meta jkollok it-tfal li jkunu qegħdin fl-iskola huma hemmhekk ikunu qed jikkontribwixxu wkoll li ma jkollokx daqshekk social events u dan kollu. Allura l-iskejjel propju bil-mezzi ta' mitigazzjoni li kellhom fil-post u li għad għandhom ħajkunu qegħdin kontribwixxu wkoll propju għal kontroll tal din il-pandemija. Allura minn hawnhekk aħna wkoll nappellaw li nibqgħu għaddejjem dawn il-mezzi ta' mitigazzjoni ħalli propju anka l-iskejjel kif għamilna fil-ġranet ta' qabel ikunu jibqgħu għaddejjin propju kif kienu qabel ma huma kienu għalqu għal festi tal-miliet. Xenarju li għanna fil-homes tal-anzjani li jaw ħadem il-prioritajiet u kif semmejt hija li inti il-vaccination tagħna kienet fokata propju fuq dawn il-postijiet ukoll bħala priorità hija li aħna kellna numru ta' homes li kellhom każijiet u bħalissa għandna homes oħrajn li għandhom ftit każijiet għaddejjin, allura hemmhekk nibqgħu għaddejjin bil-mezzi ta' mitigazzjoni u kif inti tara wkoll bil-focus ta' vaccination f'dawn in-nies hemmhekk tibda tara iktar kontrolli f'dawn il-postijiet. Fil-komunità hija ċara x'kien qed jiġri dan il-ġimgħa, din kienet dal-każijiet li qegħdin naraw illum huma propju dak li kien qed jiġri l-ġimgħa ta' qabel fejn kienu l-festi propju tal-miliet u tal-ewwel tas-sena. Allura n-numru ta' każijiet u clusters li kellna mill-households kienu ammont kbir bħalma qegħdin taraw hawnhekk li kellna 245 cases li kienu involuti f'clusters li huma tal-household ukoll fil-workplace bqajna għaddejjin ukoll numru ta' clusters, kellna numru ta' clusters li kienu relatati ma' kuntatt dirett ma' każijiet li huma pożittivi u wkoll jekk qabel mal-ġimgħa ta' qabel in-numru ta' gatherings żdied ukoll u allura numru ta' clusters li kellna minn gatherings ukoll żdied. Nippretendu li issa li bdejna wkoll nissettiljaw għal rutina ta' wara l-festi nappellaw biex nieħdu ħsieb biex dawn in-numri nkun nistgħu innaqsuhom flimkien, innaqsu dawn il-clusters u nibqgħu nevitaw li jsiru dawn il-gatherings u li nżommu dejjem mal-household tagħna.
Għaliex il-konsegwenzi jkunu li jiżdiedu n-numru bħalma qegħdin naraw ukoll mill-każijiet attivi propju terġa' titla' il fuq. Għawdex ukoll għandna xenarju fejn kellna numru ta' każijiet attivi bħalma kellna dejjem bħalissa għandna 114 active cases li huma minn għawdex fost il-każijiet attivi li għandna. Jekk inħarsu naqrax qed jiġri wkoll f'dawn il-ġimgħa li għaddiet u x'kienu l-etajiet l-iktar li kienu predominanti fil-każijiet li kellna qegħdin naraw fejn il-maġġor parti tal-każijiet kienu ta' età bejn 25 u 34 sena li huma propju nies li probabbli mill-rati tal-behavior li rajna li kienu nies l-iktar li kienu qegħdin ikunu gatherings flimkien. U jekk inqablu l-etajiet ta' nies li kienu affettwati din il-ġimgħa mill-każijiet li kellna dil-ġimgħa meta komparat ma' tal-ġimgħa ta' qabel qegħdin naraw li kważi fl-etajiet kollha kien hemm żieda għaliex din hija relatata ma' żieda kollha, però għandna dak l-age groups bejn il-25 u 34 li propju kien hemm żieda iktar qawwija. U l-average age group li tal-każijiet li għandna huwa ta' 40 sena. L-imwiet baqgħu hemmhekk ukoll fejn qegħdin naraw numru ta' imwiet li qed ikollna kuljum niftakru li l-imwiet ikunu relatati man-numru ta' każijiet li kollna fil-komunità u ma' min qed jiġi affettwat għax bħalma nafu jekk inħarsu lejn l-etajiet ta' dawk li mietu, il-maġġor parti ta' dawn il-każijiet kienu bejn l-etajiet ta' 75 u 84. Infatti mill-aħħar bulletin li kellna persuna waħda ta' età bejn 60 u 69 sena, 7 persuni bejn 70 u 79 sena, 6 persuni bejn 80 u 89 sena u persuna waħda il-fuq minn 90 sena. Allura bekk l-appell ta' protezzjoni lin-nies l-iktar li huma vulnerabbli u dawk l-anzjani nipproteġuhom importanti ħafna. Noqogħdu attenti għaliex nafu li għandek in-nies li huma żgħażagħ għandhom inqas ċans li jkollhom komplikazzjonijiet. Però għandek iż-żgħażagħ li dawn ħajkollhom kuntatt mbagħad ukoll mal-anzjani, allura kulħadd irid jieħu ħsieb bil-mezzi ta' mitigazzjoni li għandna. Aħna bqajna dejjem l-istrateġija tagħna biex kemm nistgħu naqbdu l-każijiet mill-bidunet u aħna qegħdin inkomplu dejjem insaħħu t-testing hubs tagħna kemm permezz tal-rapid testing kif ukoll bil-PCR testing li għandna u għandna diversi hubs kemm Malta u kif ukoll f'Għawdex bħalma taraw in-numri huma sostanzjali ta' testijiet li propju aħna qegħdin nagħmlu kemm Malta u kif ukoll Għawdex. Dejjem infakkarkom fil-mezzi ta' prevenzjoni li qegħdin hemmhekk dak li tallimna minn dan il-virus tul dan l-aħħar 10 xhur li lna għaddejjem minn din il-pandemija jibqa' jgħod bħalissa. Anka il-fatt li għandna l-vaccination in-numri ta' każijiet li qegħdin inlaqmu bil-mod il-mod jiżdiedu, però għatanna l-pandemija hemmhekk, għatanna l-virus qed jimxi fil-komunità, allura ma nistax nerħu minn dak li aħna diġà tallimna. Id-distanza li nevitaw il-gatherings ma' xulxin, l-użu tal-maskri, kemm tallimna dwar l-użu tal-maskri, kemm jirnexxilna naqsu r-rata ta' trasmissjoni u l-iġene fl-idejn. Dawn kienu kollha mezzi li għenu mhux biss il-COVID, imma għenu ħafna mikrobi oħrajn. Bħalma tilkom l-influenza kien xenarju kompletament differenti dis-sena minn snin ta' qabel, għaliex propju kellna ħafna nies li tlaqmu u minnaw nerġa' nfakkarkom ukoll li għandna l-vaccine available għat-tilqim, għandna wkoll it-tilqima propju għat-tfal ukoll, ġifier nappellalkom lill-ġenituri jekk għadkom ma laqqamtux l-tfal tagħkom aħna għandna it-tilqima propju wkoll għat-tfal biex din propju ġibna waħda apposta wkoll għat-tfal biex tkun covered ukoll. Il-kontrolli wkoll għadhom għaddejjin fl-aeroport fejn għandna numru ta' pajjiżi li qegħdin kemm fuq ir-red zone li fosthom infakkarkom daħlet ukoll l-Ingilterra, però wkoll għandna lista ta' amber countries li dawn jista' jkun hemm in-nies jistgħu jiġu minn dal-pajjiż, però jrid ikollhom test li jġibuh minn barra magħhom, inkella dawk li ma jkollhomx test nkun qegħdin nagħmluhom propju it-testijiet aħna fl-aeroport tagħna. U minn hemmhekk fl-ewwel darba li propju ġibna li kellna wkoll każijiet. Infatti t-testijiet li saru bejn id-29 ta' Diċembru u 6 ta' Jannar kellna 2658 li minn dan sibna 16 il-persuna li propju kien pożittiv.
U allura hemmhekk aħna dawn kienu kollha każijiet li qbadnihom u dawn ikunu qegħdin f'kwarantina u evitajna li kellna iktar importazzjoni minn barra minn Malta. Fakkarkom li bħalissa għad għandna il-virus fil-komunità tagħna u naraw xenarjos qed jiġri barra minn Malta fejn għandhom numru ta' każijiet sostanzjali li qed ikun hemm burdens kbar fuq l-isptarijiet tagħhom. Aħna rnexxinna nkontrollaw is-sitwazzjoni fejn dawk in-nies li qed ikollhom bżonn jidħlu l-isptar qegħdin isibu l-kura kollha li hemm meħtieġa, imma kull wieħed u waħda minna jrid tkun parteċipi minn dan il-kontroll li nieħdu ħsieb mezzi ta' prevenzjoni, nevidaw gatherings u wkoll jekk għandna s-sintomi importanti nkellmu t-tabib tagħna, ċemplu l-111 u aħna nkun nistgħu nagħmlulkom dak it-test. Barra l-111 koll mezz ieħor faċli ħafna li ħabbarnieħu kol numru ta' ġimgħat ilu fejn tistgħu titlu fil-website covidtest.gov.mt u hemmhekk tagħmlu request għal test u aħna nċemplulkom biex nkun nistgħu ntukom l-appuntament. Contact tracing. Contact tracing importanti ħafna, strateġija importanti u nappella lil pubbliku biex jikkollabora magħna fuq il-contact tracing. Importanti li intom tinformawna b'dawk in-nies kollha li intom kellhom kuntatt magħkom biex aħna nkun nistgħu insibuhom dawn il-nies u propju nevalwaw ir-riskju li kellhom minħabba xi ħadd li kien pożittiv. Għaliex importanti li dawn il-contacts jiġu identifikati kemm bħala l-kontroll imma anke għalihom stess għaliex importanti li aħna nsegwu s-saħħa tagħhom ukoll. U nfakkarkom ukoll min għadu ma downloadjax l-app tal-contact tracing, id-downloadjawa għaliex din hija utili ħafna. Jista' jkun li inti kellek close contact ma' xi ħadd li huwa pożittiv u forsi dak il-persuna ma jiftakarx li kien miegħek jew inkella int ma tafx li kien miegħu. U allura il-mod tal-contact tracing app hija li ħatejnek biex inti jekk kellek kuntatt ma' xi ħadd li huwa pożittiv ħadd infurmak u inti tkun tista' tmur għat-test. Tajjeb ngħid li l-uptake kien tajjeb, infatti downloads totali kellna ta' 90,281 li huwa 18.7% tal-population u kellna 477 persuni pożittivi li propju daħlu il-code li tajnihom aħna. Fakkarkom, dan l-app ħadd ma jkun jaf fejn inti jew inkella ma' min kont u jekk inti pożittiv xejn jintbagħat il-messaġġ lil mobiles l-oħrajn ħadd ma jkun jaf li battulhom inti. U anke jekk inti tirċievi il-messaġġ l-alert fuq il-mobile tiegħek li inti kont kuntatt ma' xi ħadd ma ħajkun jaf li inti rċivejtu dan il-messaġġ huwa biss inti li inti ħadd tkun taf. U huwa wkoll li inti ċċemplilna mbagħad biex aħna nkun nistgħu propju nagħmlulek it-test ukoll propju għas-saħħa tiegħek. Nappella wkoll semmejna il-vaccination, l-iskop tal-vaccination tagħna u li dawk in-nies kollha li aħna qegħdin nibagħtu għalikom li intom tikkonkorru propju għal dan l-invit tagħna biex intom tiġu propju għal din il-vaccin tagħna. Palissa għandna demand kbira, jien ikolli ħafna nies li jkunu jixtiequ jitlgħu il fuq fit-tiers li għandna. Tixtieq għandna kemm jista' jkollok vaccines li inti tista' tlaqqam, però dan huwa tilqim li ħajkun qed jieħu l-proċess tiegħu skont it-tilqim li jkun qed jiġi u allura lek aħna għamilna prioritization list ta' min huwa l-iktar benefiċċju bħalissa li għandu jieħu tilqim. U ma ftit nies li irridu joqgħdu attenti minħabba din il-vaccine li inti issemmew ħafna fuq l-allergic reactions, infakkarkom li mhux kwalinkwa allergic reaction tista' tkun qed tindika li inti ma tieħux il-vaccin, imma huma biss reazzjonijiet ta' xi reazzjoni qawwija li inti kellek tieħu kura jew inkella tidħol l-isptar jekk inti ħadd xi vaccine qabel jew inkella kellek xi allerġija qawwija għal xi injectable. Dawn in-nies li kellhom din kundizzjoni nappellalhom kellmu lit-tabib tagħkom u jevalwa eżatt x'kienet l-allerġija u jkun jista' jagħmellek ċertifikat ukoll u la darba inti mbagħad tasal imissek inti biex inti tieħu t-tilqima aħna nevalwaw il-każ tagħkom u aħna ħankunu qegħdin nieħdu ħsieb dawn il-ftit nies li jkunu propju b'dawn l-allerġiji li propju nkunu qegħdin nagħmlu setup apposta għalihom biex aħna nkunu qegħdin safe għalihom. Fakkarkom, nies li kellhom allerġija għal penicillin orali jew inkella kellhom xi allerġija għal xi ikel jew inkella allerġija għal xi creams, dawn m'hemmx contraindications li inti tieħu din il-vaccine. Allura ejja ma nitilfux din it-tilqima għall affarijiet
każijiet fejn vera inti m'għandek bżonn. Bħalissa l-uniku gruppi ta' nies li mhumiex qegħdin jiġu offruti din il-vaccine huma dawk it-tfal ta' inqas minn 16-il sena, in-nisa li huma pregnant jew inkella breastfeeding, u propju dawn ir-raġunijiet bħalissa huma għaliex il-clinical trials sa issa għadhom ma konkludewx il-studji tagħhom fuq dawn iż-żewġ gruppi ta' nies. U allura għalhekk aħna qegħdin nieħdu dak il-conservative approach li għalissa maħniex inlaqmu dawn il-gruppi, però iżjed ma jgħaddi żmien, iżjed ma joħorġu r-riżultati ta' clinical trials anke fuq dawn il-gruppi, u mbagħad inkun nistgħu namendaw il-protokolls tagħna ukoll. U dawk in-nies li kienu diġà COVID positive ukoll għandhom jieħdu t-tilqima. L-appellu għalli huma jistennew 6 ġimgħat minn meta huma jkunu fiequ mill-COVID, u mbagħad huma jkun jistgħu jitlaqmu bħal ħaddieħor ukoll. U anke via dawk in-nies li qegħdin f'iżolazzjoni jew kwarantina ma nistgħux nesponu lil healthcare workers li jkunu qegħdin ilaqmu, u allura propju huma mbagħad jieħdu t-tilqima wara. A message in English. Good afternoon, everyone. Welcome to the medical bulletin. Yesterday, we conducted 3,639 swabs, and from these, we had 191 positive cases. So the total number of positive cases is 13,967. We had 77 persons who have recovered, so the total number of recovered persons is 11,690. Yesterday, we had another 2 deaths in 2 elderly females, so the total number of deaths is 330. And the active number of cases is 2,047. We are currently in our process of vaccinations. By the end of this week, we would have already vaccinated over 4,000 people. So this is a good progress within the start of the vaccination program, whereby we are rolling out vaccinations in according with the amounts that we are receiving every week. And currently, we are vaccinating those people who work within the clinical settings, within hospitals, and also those people who are in direct contact working with COVID patients and other risk clinical areas. We are also targeting people who are most at risk of complications and admissions to hospitals and deaths, which are the elderly people who are living within elderly homes and the staff who work with them. And also, as from next week, all those people who are aged over 85 years of age will be receiving a letter in their home with the date of their appointment for the first dose and also the date of the appointment for the second dose. Those people who are registered with Comcare, so these are the homebound persons for medical reasons, they will not be receiving the appointment next week. However, we will be contacting you later so that we will be organizing the vaccination within your own home. I appeal to everyone who will be receiving this letter to accept our invitations. If you have any queries, speak to your doctor. You can also call us on our helpline 145. However, it is important to stick to your appointment because we have made a plan for people to be vaccinated accordingly so that you will be taken care of. So it's important for everyone to cooperate and take care that we are offering you this vaccination, which is a safe vaccination. It has passed through the clinical trials and also the licensing by the European Medicines Agency, so we can offer you this vaccination. Thank you. Nsellim lek Prof. Gawċi Franċisko Catania Net News. Qabel xejn xtaqt nitolbok forsi jekk hemm xi aġġornamenti fil-każi pożittivi fiċ-ċentri tal-immigrazzjoni jekk hemm xi każ ġdid. L-ewwel domanda tiegħi din il-ġimgħa kienet ġimgħa rekord l-iktar ġimgħa fejn rajna każi ġodda minn faqet il-pandemija lura f'Marzu. Fil-jiem li għaddew smajna illi jekk is-sitwazzjoni ma tmurx għall-aħjar kapaċi jiġu introdotti xi miżuri. Se jkunu qed jiġu introdotti xi miżuri fil-jiem illi ġejjin. It-tieni domanda waslet inna informazzjoni li f'ċertu skejjel tal-istat mhux qed isir contact tracing kif suppost u l-ġenituri u l-għalliema jinsabu nkwetati dan fil-waqt li hemm xi għalliema f'ċertu skejjel illi ma jkunux informati mill-iskola illi jkollhom xi tfal
pożittivi li kienu fil-klassu jkunu informati aktar tard. Dan minħabba l-fatt li hemm xi backlog fil-contact tracing minħabba il-każi ġodda. It-tielet domanda jekk ma jimpurtax, nafu qedtilna issa li din sa din il-ġimgħa se jkunu tlaqmu 4,000 persuna. Kemm waslu vaċċini sissa fil-Gżejjer Maltin? U l-aħħar domanda, kien hemm xi każi ġodda marbuta mal-varjanti li feċ fir-Renju Unit? Grazzi ħafna. Mela, fuq il-każi tal-migranti, aħna dejjem bqajna wkoll nagħmlu random testing tal-immigranti li hemm fiċ-ċentri u propju din il-ġimgħa kellna xi każijiet ġodda li dawn propju qegħdin jinżammu wkoll f'iżolazzjoni f'dawn il-postijiet tagħhom, però kienu numru li huma żaru qegħdin inkomplu nsegwuhom ukoll permezz tal-contact tracing. Palma rajna wkoll palma kien mistenni wkoll rajna li kellna żieda tal-każijiet f'din il-ġimgħa li huwa relatat ma' diversi aspetti ta' din il-pandemija. Aħna bħalissa qegħdin segwu fid-dettall ta' x'ħajjiġri propju minn dawn il-każijiet. Ġifieri bħalma qed inti tkun qed tistenna li l-każijiet ifeġġu l-iktar maġġor parti bejn 5 tiem u 8 tiem minn wara li jkollok xi attività li jkun hemm ħafna iktar nies li jiltaqgħu flimkien. Allura qegħdin naraw nistennew x'ħajjiġri propju f'dawn il-ġranet li ġejjin u bħalma diġà ħabbarna dejjem aħna fejn naraw li jkun hemm bżonn ta' miżuri dejjem daħħalnihom, però l-miżuri ddaħħalhom skont il-bżonn li jkollok. Allura f'dawn il-ġranet ħankunu qegħdin naraw x'qed jiġri u nkun nistgħu naġġornaw lill-pubbliku dwar dan kollu. Fuq l-iskejjel, aħna kull każijiet li jkollna li jistgħu jiġru fl-iskejjel, ftakru li dawn huma rifless eżatt ta' xemm fil-komunità. Jiġifieri jekk inti għandek l-istaff li jaħdmu fl-iskejjel, dawn huma nies li huma mill-komunità, bħalma għandek workplaces oħrajn. Però bħalma nafu fl-iskejjel aħna hemmhekk għandek il-nies li qegħdin iltaqgħu flimkien dejjem bil-mezzi ta' mitigazzjoni u allura bħal post tax-xogħol ieħor aħna wkoll nagħmlu l-contact tracing. Li għandna tajjeb ukoll li aħna wkoll għandna għajnuna mill-Ministeru ta' l-Edukazzjoni stess li għandna ammont ta' edukaturi li huma mill-Health and Safety Section li qegħdin propju jaħdmu magħna fuq il-contact tracing. U allura hemmhekk aħna dejjem iktar saħħaħna wkoll il-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ ministeri u anke l-għajnuna li għandna wkoll fuq il-contact tracing f'dawn il-postijiet. Il-każijiet li kellna dawn l-aħħar ġranet ma kienx hemm bżonn contact tracing fl-iskejjel għaliex ovvja tfal kienu qegħdin barra fil-komunità. U aħna nagħmlu l-almutana wkoll biex lill-ġenituri ninformawhom kif aħna nsiru nafu propju wkoll bil-każijiet. Infatti għandna wkoll kull skola għandha wkoll liaison officer li kull skola aħna kif ikollna każ ta' xi tifel jew edukatur jew inkella staff mill-iskola nkun nistgħu nkellmu mill-ewwel il-liaison officer tal-iskola ħalli jkun jista' jibda jiġbrulna l-informazzjoni biex tgħinna biex aħna nkun nistgħu nagħmlu il-risk assessment tagħna. U allura b'din il-kollaborazzjoni aħna nkun nistgħu propju nlaħqu ma' di domanda li vera ikollok ukoll. Fuq il-new variant aħna naraw li dawk il-każijiet li għandna pożittivi naqbdu random sample minnhom u aħna nkunu qegħdin nagħmlu genetic sequencing. Sa issa mill-riżultati li ħarġu qegħdin nistennew iktar riżultati, sa issa kellna biss 3 każijiet li ħarġu li huma new variant li nfakkarkom li kienu 2 minnhom li kienu kopja li kien għadhom kemm ġew mill-Ingilterra li dawn propju inqabdu bir-rapid testing li għandna fl-ajruport tagħna bħala pożittivi u aħna dawn kienu minn dawk il-grupp li aħna għażilna li nagħmlu genetic sequencing u ħarġu li huma pożittivi għal dan il-UK variant. U kellna persuna oħra wkoll li ħarġet bħala new variant li din bażikament sibna li kien hemm link ma' xi ħadd li kellha kuntatt miegħu għaliex dan kien għadu wkoll kemm ġie mill-Ingilterra. Allura dawk sa jistgħu ma' dak it-tlieta li ħabbarna, però aħna kif ikollna iktar riżultati u mbagħad inkun nistgħu nkomplu naġġornaw ukoll is-sitwazzjoni. Fakkarkom li dawn huma random sample tal-każijiet li jkollna li huma pożittivi li naħsbu aħna li jistgħu jkunu propju joħorġu bħala pożittivi għal dan il-UK variant.
Good afternoon, Professor Gauci. I'm Laura Calea from Malta today. Regarding state schools, the ones that do not have enough teachers due to the strike, are bubbles being maintained still, especially in playgrounds and stuff like that during break? And also, would you be able to tell us how many people have been inoculated so far? Mela, bażikament fuq l-iskejjel kollha, tajjeb, prinċipji importanti kienu l-prinċipji li żammew milli jkun hemm tifqigħat fl-iskejjel. Fosthom huma wkoll il-kwistjoni tal-bubbles, fil-bubbles fejn inti għandek it-tfal li jżommu dejjem mal-klassi tagħhom. U aħna konna f'kuntatt ukoll mal-Ministeru tal-Edukazzjoni f'dawn propju l-jumejn issa li fetħu l-iskejjel fejn propju wkoll rajna li kun hemm ukoll il-miżuri kollha li kienu f'post jibqgħu propju jinżammu. Fuq il-numru ta' persuni li ġew vaccinated bħalma qed sa l-aħħar ta' din il-ġimgħa ikollna 4,000 persuna li kun ħadu l-ewwel doza. Hello, Professor Gauci. Għandi żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok, tlieta actually. Mela peress iżidu l-każijiet, rajtu xi żieda fil-bookings għat-testing u jekk iva qegħdin tlaħqu ma' din id-domanda. U hemm ħafna konfużjoni dwar kemm il-ġurnata tridu jgħaddu biex tagħmel it-test wara li kollok kuntatt ma' persuna pożittiva. Għax hemm min qed tiċempel 111 u hemm min jgħidlu 3 ijiem, hemm min 4 u saħansitra anke 5. Forsi tista' tikkjarifika. U semmejt ukoll li hemm 10 persuni fil-Gozo General Hospital. Jekk m'inhiex sejjer żball dawn huwa l-iktar numru li kien hemm attivi f'dan l-isptar. Rajtu xi żieda fil-każijiet f'Għawdex? Grazzi. Mela, fuq il-booking ta' testijiet, iva kellna iktar nis li kellhom iktar sintomi, allura kellna iktar persuni li kienu qegħdin jagħmlu booking ukoll fit-testing tagħna, ta' li aħna għandna dawk in-nies li nkunu qegħdin niddereġuhom propju biex jagħmlu it-testing permezz tal-PCR, u mbagħad hemm ukoll indikazzjonijiet fejn inti tista' tagħmel ukoll ir-rapid testing. Però aħna laħaqna ma' din id-domanda u allura għalhekk aħna nkun nistgħu nagħmlu t-testijiet skont il-priorità li jkollhom in-nies. Ftakru li għandna nies li aħna ntuhom priorità dawk li huma għandhom is-sintomi li dawk huma importanti li naqbduhom mill-ewwel. Għandna nies ukoll li qed ikollna wkoll domanda fuq li għaliex ikunu jridu jsifru jew persuni pereżempju li ġew Malta biex huma waqt il-ġranet tal-miliet u mbagħad ħajmorru lura għax ikunu jaħdmu barra u bħal Malta wkoll hemm diversi pajjiżi li jkunu qegħdin jitolbu li jkun hemm il-test negattiv qabel ma huma jmorru lura. U dawn ukoll aħna nofru dan is-servizz, però nappellalkom li tibbukjaw minn qabel ħalli aħna nkun nistgħu propju naqdukom ukoll u li wkoll tibbukjaw fil-ħin li huwa opportuna li ftakru li aħna dejjem nagħtu priorità lil dawk in-nies li huma simptomatiċi għaliex dawk huma l-iktar li aħna naqbdu. Ġifieri bħalissa aħna qegħdin ukoll għaddejjem mal-domanda li qed ikollna wkoll. Fuq Għawdex, iva anke tħares lejn numru ta' każijiet attivi wkoll iżdied f'dawn l-aħħar ġimgħa u dan ħafna drabi meta inti jkollok każijiet attivi li jiżdiedu hemmhekk ikun rifless ukoll fin-numru ta' każijiet li jkunu qegħdin propju daħlu l-isptar. Però hemmhekk qatt għandna jiġi fil-falliċċitla biex aħna nkun nistgħu nieħdu ħsieb dawn il-pazjenti wkoll fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Good afternoon, Claire Farrugia from Times of Malta. Professor Gauci, you just said earlier that the most common age group for deaths is the 75 to 84 years old. So if this is the case, why is it that we are prioritizing those over 85? And in fact, it's going to be quite a while, a few weeks at least, before those aged 70 and over are vaccinated. In the UK, for instance, the elderly are those over 70 and they've started vaccinating that group. Thank you. Okay. Infatti, dinja punt importanti ħafna li kienet importanti ħafna fl-istrateġija tagħna. Infatti, jekk tħares naqra aħna rajna fejn kienu l-iktar il-każijiet li kellna u fejn kienu wkoll imwiet li tħares ukoll li anti għandek il-gruppi ta' nies l-anzjani li qegħdin fid-djar tal-anzjani li dawk ġiew l-ewwel priorità min-naħa tagħna. Ġifieri hemmhekk għandek diversi age groups, però hemmhekk taf li jekk inti għandek persuna li huwa affettwat hemmhekk jista' jkollok nies oħrajn ta' madwaru li jiġu affettwati la dawk ingħataw il-prijorità. U aħna wkoll qegħdin
simili wkoll bħal l-Ingilterra qegħdin ningħataw priorità skont l-age group. Ġifieri kif aħna nkunu nnexxina nlaqmu dawn l-85 plus u mbagħad ħankunu qegħdin ninżlu wkoll għall-age group ta' warajh li dawn ikunu mbagħad bejn is-70 u l-80 persons li tal-età tagħhom. Nsellimlek Prof. Gawci, Marija Muscat minn Television Malta. Għandi xi mistoqsijiet dwar it-tilqima li għadhom mhux ċari. Kemm iddum l-immunità tagħha meta wieħed wara li wieħed jieħodha? U tista' tingħata fil-privat jew se tibqa' tingħata b'xejn, ġifieri wieħed jista' jħallas għaliha u jmur x'imkien privat. Bħala konsenja ta' tilqim, l-ewwel konsenja kienet ta' 10,000 doża. X'għad inkun naf ġew iktar dożi u jekk ġew, kemm ġew? U l-aħħar mistoqsija fl-iskejjel dwar is-sitwazzjoni tal-strajk fl-iskejjel ma nafx kontx għallaqa f'Kastilja dalodu u min-naħa tiegħek x'kien il-messaġġ minħabba dan l-istrajk naf li tkellimt u ħriġt messaġġ imma xtaqt inkun naf kif indirizzajthom dalodu jekk kont f'din il-laqa. Grazzi ħafna. Grazzi Marija. Mela, fuq l-immunità ta' dan it-tilqim, iftakru li dan huwa tilqim li ġi żviluppat u allura l-xjenza u l-clinical trials jibqgħu għaddejjin ukoll biex tara kemm iddum din l-immunità li tista' tik din il-vaccines. Il-prospetti jidhru li huma sbieħ, però bħalissa m'għandniex dik l-informazzjoni ta' kemm jista' jdum dan l-immunità ta' dan il-vaccine li propju għandna. Li nafu huwa kemm huwa effective il-vaccine li nafu li tal-Pfizer vaccine u kif ukoll tal-Moderna wkoll għandek 95% effective wara li inti tkun ħadd it-tieni doża. Ġifieri hekk punt importanti li la darba ħadtu l-ewwel doża, issa dalwaqt ikollna nies li ħajjiġu biex jieħdu propju t-tieni doża, importanti li tieħdu t-tieni doża għax hemmhekk ħatieħu il-maximum protection propju minn din il-vaccine. Ġifieri għall-mistoqsija tiegħek irridu nibqgħu insegwu ħanaraw x'qed jiġri. Però nafu li hemm vaccines oħrajn bħal pereżempju tal-influenza li inti ġieli jkollok tieħu terġa' vaccine oħra wara sena. Ġifieri jekk ikun dak il-każ allura mbagħad aħna nibqgħu għaddejjin bir-rollout tal-vaccinations bil-boosters bħalma nagħmlu. U allura rridu nieħdu di sitwazzjoni pass. Fuq jekk ikunx tista' tixtrija del-vaccine le, mela din il-vaccine ġiet mixtrija mill-Gvern Malti, spejjeż tal-Gvern Malti, kulħadd ħajjieħu din il-vaccine b'xejn u kulħadd ħajkun imlaqqam propju skont il-prioritajiet tal-gruppi ta' meta aħna nkunu qegħdin nibatu għalikom. Minn hawn nappellalkom ukoll. Diġà ħarġu diversi twissijiet ukoll mill-awtoritajiet regolatorji tal-Ewropa wkoll biex tippruvawx tixtru vaccine minn fuq l-internet għaliex dawk huma vaccines li huma mhumiex vaccines li huma tal-COVID li huma safe. Ġifieri l-uniku vaccine li għandek tieħu tal-COVID hija minn dik li qed jagħtik il-gvern. U din ħatoħodha inti kulħadd ħajoħodha b'xejn minn għandna. Fuq il-tilqim li għandna aħna nafu li sa l-aħħar ta' Jannar ħajkolna 32,000 doses tal-Pfizer. U allura hemmhekk aħna propju anka kif ġiet liċenzjata wkoll tal-Moderna propju hemmhekk ukoll ħajbqgħu ġejjin il-vaccines u skont l-ammonti ta' vaccines li jiġuna aħna propju nkunu qegħdin nagħmlu ir-rollout tagħha. Fuq l-iskejjel Iva jingħadni kemm ġejt mill-meeting li sar ma l-MUT, ma l-awtoritajiet tal-Ministeru tal-Edukazzjoni u koll kien hemm rappreżentanti mill-skejl tal-Knisja, skejl indipendenti u bħalma dejjem ħdimna aħna bħal awtoritajiet flimkien anka ma' dawn, anka waqt li konna qegħdin nippreparaw il-mezzi ta' mitigazzjoni li ħdimna flimkien kienet laqa pożittiva ħafna u l-outcome ta' din il-laqa mbagħad tkun imħabbra iktar tard ukoll. Nsellimlek Prof. Gawci, Trisha Falzon, One News. L-ewwel mistoqsija semmejt l-anzjani ta' aktar minn 85 sena li għandhom jibdew jirċivu l-istedina. Dawk l-anzjani li għandhom aktar minn 85 sena li mhumiex imsieħba mal-home care imma li forsi għandhom problema ta' mobilità u forsi qed jingħataw xi attenzjoni mill-tfal tagħhom jew xi qraba. Dawn ħajġu konsidrati li kwalifikaw minn dawn it-timijiet li ħajmorru jlaqmuhom f'darhom. It-tieni mistoqsija dwar it-testijiet lilin mir rapid testing dawn kemm qed idumu bħala medja biex joħroġ ir-riżultat u allura l-appell tagħkom
biex dak li jkun għamel test sakemm joħroġ ir-riżultat għandu jibqa' id-dar f'dan ir-rigward. U t-tielet mistoqsija dwar il-vaċċin, minn il-vaċċini li qed jingħataw sa issa mit-tilqim li qed jingħata, kien hemm xi nies li rrapportaw xi side effects sa issa? Grazzi. Dan punt importanti ħafna li aħna għandna nies li huma reġistrati mal-Comcare għax dawn propju huma ma jkunx jistgħu joħorġu huma mid-dar għas jekk ikollhom għajnuna. Nafu wkoll li hemm diversi anzjani l fuq minn 85 sena li aħna qegħdin inressqu kemm nistgħu il-vaccination tagħna propju lejn il-pubbliku, infatti għandna xar ċentri fejn jingħataw, però forsi jkollok nies li forsi ma jifilħux jimxu sal-vaccination center u minn hawn nappellaw lil-raba ta' dawn in-nies biex huma jkun jistgħu jwasluhom. Tajjeb ftakru li s-servizz tagħna li mmorru fid-djar tagħhom propja għandu jkun biss għal dawk in-nies li huma reġistrati mal-Comcare għaliex huma anqas bajnuna ma jistgħu joħorġu mid-dar. Ġifieri nappellalkom il-kollaborazzjoni ta' kulħadd biex dan is-servizz inżommuh biss għal dawk vera li għandhom bżonn. U dawk l-anzjani li rċivu l-appuntament li għandhom bżonn lajnuna biex nwasluhom sal-health center nappellaw lil-raba u ħbib tagħhom biex propju wasluhom ukoll u allura hemmhekk nkunu qegħdin ngħinu lil xulxin ukoll. Fir-riżultati bħalma taraw aħna għandna laboratorju wieħed li jirnexxielu jżid il-capacity tiegħu biex propju bħalma qegħdin taraw qed ikollna beħt ieħor jisu 3500 tests kuljum. U minn hawn nirringrazzja t-tim tal-laboratorju tagħna li jaħdmu lejl u nar ukoll bħal kulħadd biex propju nkun jistgħu waslulkom riżultati kemm jista' jkun malajr. Però nappellawlkom biex tistennew sakemm joħroġ ir-riżultat. Tajjeb, ir-riżultat ħafna drabi naraw naġluh kemm nistgħu nagħtu priorità kif qedtilkom il dawk il-każijiet li simptomatiċi u importanti li min ikun qed jistenna riżultat għax għandu s-sintomi ma joħroġ sakemm ma jkollu riżultati u jkun qed jingħata gwida min-naħa tagħna wkoll. Fuq tilqima li nafu huwa li dinja tilqima li hija simili ħafna bħal tilqim ieħor bħal pereżempju tal-influenza li s-side effects tagħhom huma minimi meta inti tqabbel ta' x'jista' jiġri jekk inti jkollok il-COVID. Jiġifieri jkollok sintomi li mhux kulħadd ma jkun hemm min ikollu sintomi ta' ħmura fejn inti ikun ħadd l-injection forsi tkun xi naqra ibsa dak il-post u anka sintomi oħrajn ta' side effects kienu li ġieli persuna jħossu xi ftit qajjin, però dawn kollhom ma' sintomi li ġeneralment f'tem ta' żewġ ta' jumejn bagament jgħaddu dawn is-sintomi li huma sintomi li huma mild ħafna. Ħafna mill-kollegi tiegħi wkoll li diġà ħadu din il-vaccine li jaħdmu fl-isptar u anke fil-primary care. U postijiet oħra rajna li ħafna minnhom baqgħu għaddejjin bix-xogħol tagħhom kemm dik il-ġurnata kif ukoll għadha u fil-ġranet ta' wara. Allura nappellaw lill-pubbliku biex propju ma nibżgħux minn dawn is-side effects hija xi ħaġa li huma affarijiet li huma żgħar meta taqabbel li x'jista' jiġri bħalma konna qegħdin naraw jekk inti jkollok il-COVID. Minn hawn nixtieq nirringrazzjakom, grazzi tal-attenzjoni tagħkom u ejja nieħdu ħsieb saħħitna u saħħet dawk ta' madwarna. Grazzi.